Fil-ġimgħat li ġejjin l-iżviluppaturi tas-sit ta' dik li kienet il-lukanda Ġerma Palace f'Witilajn mistennija jissottomettu l-pjani l-ġodda għal dan il-post li għal snin twal tħalla fi stat ta' abbandun. Żvela dan is-sindku tal-lokalità Mario Calleja f'kummenti lil One News dwar id-deċiżjoni ta' Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar li waqfet it-twaqqih tal-binja. Is-Sur Calleja spjega li fil-waqt li mhux kuntent li għażmin li ġej din l-istruttura se tibqa' kif inhi, fl-istess waqt jinsab fiduċjuż mill-pjan li għandhom l-iżviluppaturi għal dan is-sit. L-istat li qiegħda tkun li ħadd ma jrida, fil-fatt aħna konna li ġilidna biex hekk jista' jkun titwaqqa. Però meta mbagħad il-żviluppaturi appellaw bir-raġun għax qalu isma' aħna għandna rieda li waqqawha imma jkollna l-permessi l-ewwel. U aħna rridu naġlu biex nibdew. Is-sindku ta' Witilajn spjega li l-proġett kien diskuss mal-iżviluppaturi u r-residenti u kien hemm qbil li dak propost, lukanda u appartamenti lussużi, se joffri titjib fuq dak li kien hemm, anke għaliex se jkun hemm ferm iżjed spazji aċċessibbli għall-pubbliku u x-tajta mhux se tittieħed mill-iżviluppatur. Il-promenade ħadibqa' ddur ma' din il-binja tal-lukanda ġdida, it-torri se jibda jidher anke bil-baħar, se jkun hemm family park. Ġifieri il-proġett huwa tant sabiħ u minnaħa l-oħra huwa l-binja ħatkun ħafna inqas milli kienet qabel. Is-Sur Calleja tenna l-impenn tiegħu biex dan is-sit ma jibqax mitluq u spjega kif ir-reġenerazzjoni ta' din u żoni oħra huma essenzjali. Isir x'isir ġew Witilajn, jekk ma titwaqqax u tinbena l-ġerma mill-ġdid. U ħansemmi biċ-ċoħra forsi m'għandux x'jaqsam, jekk mhux se jitranġa l-magħluq, Witilajn ma jieħu qatt ruħ.